Fl-Eżekuttiv Nazzjonalista ta' tnejn li għadda, il-Prim Ministru Laurence Gonzi żvela għall-ewwel darba li l-Ministru Austin Gatt kien offrilu r-riżenja tiegħu fit-3 ta' Ottubru li għadda. Ir-riżenja kienet offruta minħabba l-falliment fir-riforma tat-trasport pubbliku. Imma l-Prim Ministru ħass illi ma kellux jilqaħħa u Austin Gatt baqa' jżomm il-kariga ta' Ministru. Jumejn wara fil-5 ta' Ottubru, il-Ministru Austin Gatt kien affaċċjat bil-falliment ta' riforma fit-trasport pubbliku minn studenta universitarja. Dakinhar, għalkemm kien diġà offra riżenja, fil-pubbliku Austin Gatt baqa' jgħid li hu ma kellux jaqsam mal-falliment tas-sistema l-ġdida. No problem. 2 hours on a bus stop. 2 hours on a bus stop. People missing their lectures. Mistoqsi dwar din l-anomalija mill-ġurnal The Times, Austin Gatt ma rridx jitkellem. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru qiegħed jinsisti li d-deċiżjonijiet dwar ir-riforma fit-trasport pubbliku ittieħdu mill-Kabinett sħiħ u mhux mill-Ministru Austin Gatt waħdu. Iżda n-nies li ta' kuljum jużaw il-karozzi tal-linja jaħsbu mod ieħor. Staqsejnihom x'kienu jagħmlu kieku nhar il-ġimgħa ikunu huma fuq is-siġġu tad-deputati parlamentari. Jivvotaw favur jew kontra l-mozzjoni tal-Partit Laburista biex il-Ministru Austin Gatt jerfa' responsabilità politika. Tkun inti membru parlamentari x'tivvota? Riżenja naħseb jien għax fiha sħiħa għandna bit-trasport. Jiena kelli xi naqra tal-qorti hawn suppost fil-11, kelli nitlaq fil-7:30 mid-dar biex nasal għax bdejt nibża li mhux se jwasluni bħalma ġra l-ġimgħa l-oħra. Il-Ministru kien responsabbli tal-riforma. Il-riforma ma sarx sew ħabba azzjonijiet li ħaw stess, ma l-Ministru jrid iġor responsabilta billi jirreżenja. Ħabba fi ħaqqa semorrum kien qegħdin biex inqogħdu fil-kju nistennew mis-sewwa. Kien hemm mara tafx qaltilna laqas qadja ma nistgħu nagħmlu għax tiġi f'ċertu ħin u biex tasal il-belt tiġi f'tartu laqas biex ma nagħmlu minna sija u nofs istennew biex wasalna. Allura li jridu jirranġaw jħallu ir-rotot kif kienu qabel. U dal-għodu fil-ħamruni, kulħadd jiftaħ ideħu kemm sejdu ma jistennew. Sek fl-aħħar jirranġaw ma nafx mara kemm minna kulħadd tigerger. Jien naħseb li għandu jirreżenjaw fuq li jagħmel, moss li jagħmel basta kisser balla familji Maltin biex nħoss li għandu jirreżenjaw. Ma taħseb ġifieri x'jidhirlek inti mir-riforma kif sar ta' trasport? Xejn sewwa. Xejn sewwa, ma studjawx l-affarijiet sewwa kif suppost. Jiena naħdem fit-trasport. X'kienet l-esperjenza issa pereżempju? Fuq l-istage hemm miktub li 7.17 tgħaddi u .27 tgħaddi. U aħna rkibna f.37. Nivvota r-riżenja x'hekk ngħid le, ngħid li qed ngħix Malta.